Sparati ma' 13 il-tir b'dik fatali tkun f'rasu. Giuseppe Kutajjar magħruf bħala il-Lion ta' 46 sena minn Whitline iżda li kienet joqgħod il-mosta inqatel kisa ħubieret f'nofs ta' triq waqt li kien qed issuq il-karozza tiegħu. Iqtil seħħ fil-mosta stess għal ħabta ta' 8:30 tal-4 filgħodu. Min tarifi li kiseb One News minn fuq il-post jirriżulta li ftit momenti biss qabel Kutajjar illi kien joqgħod fiż-żona f'tajmliet il-mosta ħareġ mid-dar bil-karozza tiegħu u waqaf jixtri l-lottu mill-banka illi hemm fil-viċin. Min triq Trinċetta huwa mbagħad tela għal triq il-Mitna u hekk kif waqaf sabiex idur lejn vjal l-Indipendenza xi ħadd sparalu. Il-pulizija timxi ma' teorija illi fil-każ intużat arma waħda biss tat-tip Kalashnikov awtomatika bl-aggressur x'aktarx kien mistoħbi wara xi palm tal-bajtar. Waqt din l-isparatura intlaqtu diversi faċċati ta' djar privati illi hemm fit-triq Trinċetta. Kutajjar nstab nofsu mejjet il-barra mill-karozza kif mhux qed ikun esklus illi ipprova jaħrab wara li safa fil-mira ta' dawn l-isparaturi. Il-karozza illi intużat mill-aggressuri instabet nofsija wara fejn lajn tal-ħasselin taħt l-imdina. Dwar it-tieni omiċidju, il-pulizija sussegwentement sabet vettura maħruqa fil-limiti tal-imdina, taħt l-imdina, jifieri qed nitkellmu bejn l-imtarfa u l-imdina, illi qed nissuspettaw ukoll li tista' tkun illinkjata ma' tieni omiċidju. Misruqa minn San Pawl il-Baħar jekk minn is-ser żbaljat f'Lulju li għadda u ftit wara sussegwentement il-pjanċi kienu nsterqu mill-mosta xi wara. Giuseppe Kutajjar, il-Lion kienet jistenna biex jgħaddi ġuri akkużat biqtil ta' Kevin Gatt ta' 32 sena minn Ħalaxa u ta' Stephen Zami ta' 32 sena wkoll mill-Fgura f'każ li seħħ f'Whitline fil-15 ta' Marzu li għadda.